Ras ir-Randan jagħti bidu għal mixja ta' 40 jum li jwassal għall-akbar festa tal-Knisja l-Għid il-Kbir. Żmien li matulu bosta Maltin u Għawċin iżommu mat-tradizzjoni u jagħmlu xi tip ta' sagrifiċċju f'dawn il-jiem l-aktar fl-erba tal-Irmiet, f'jum id-Duluri u fil-Ġimgħa l-Kbira. One News żar il-lokalità tal-Qrendi fejn tkellimna mal-kappillan tal-parroċċa ta' Santa Marija Dunglen Buħaġar fejn spjega l-oriġini tal-erba tal-Irmiet. L-Irmiet ġej mill-ktieb tal-Ġenesi meta Alla l-Adam jgħidlu trab kont u trab terġa' ssir. U allura waqt li s-saċerdot qiegħed jagħmel irmiet fuq ras il-persuna jew jimmarka bis-sinjal tas-salib fuq moħħha bl-irmiet, jgħid dan il-kliem jew inkella hemm il-kliem ieħor sabiħ li qal Kristu indmu u emnu fil-bxara it-tajba. Fil-knejjes f'Ras ir-Randan issir ċelebrazzjoni ta' tqejjed tal-Irmiet li jsir minn weraq ta' żebbuġa li huwa simbolu tal-indiema mid-dnubiet. Dun Buħaġar qabbel żmien ir-Randan ma' servis ta' karozza fejn il-bniedem jirrifletti fuq l-ispiritwalità. U aħna wkoll f'ħajja tagħna x'kultant għandna bżonn li aħna niefqu u nirriflettu kif inhi ħajja tagħna spiritwali, l-ħajja tiegħi mal-Alla u l-ħajja tiegħi mal-oħrajn. Il-qari tal-ewwel jum tar-Randan wassal il-messaġġ biex l-insara jerġgħu jersqu aktar viċin Alla. U dan huwa żmien li jiena niltaqa' mal iktar fil-fond. Huwa mument li jiena nirrifletti u nidħol iktar fija nifusi hekk. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.